Il-linja tal-ajru Emirates reġed bdiet is-servizz ta' titjiriet tagħha minn Dubai għal Malta. It-titjiriet huma skedati tliet darbiet fil-ġimgħa, l-erba' il-ġimgħa u l-ħadd u jgħaddu mill-Larnaka f'Ċipru. Ir-rotta ssir b'ajruplan modernu spazzjuż ta' tip Boeing b'kapaċità ta' 42 sit fil-klassi tan-negozju u 386 sit fil-klassi ekonomika. Mal-inżul tal-ewwel titjira tal-Emirates għal din is-sena fil-mitjar Malti, il-manager tal-Emirates f'Malta qal li l-linja tal-ajru għandha storja twila ta' servizz ma' Malta. Deċidejna l-Emirates niġu lura Malta wara 23 sena ta' servizz għal Malta u rrid nirringrazzja ħafna lil l-autoritajiet bħal Malta International Airport, Malta Tourism Authority, l-ambaxxata ta' Malta fil-UAE li vera jnuna biex nieħdu d-deċiżjoni li niġu lura Malta. Id-deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Leslie Vella innota kif 99% tat-turisti jiġu Malta blajru u allura l-konnettività blajru b'Rotot Ġodda hija kruċjali. L-Emirates huwa importanti għax apparti li attira turisti minn kemm l-Emirati Arab Magħquda kif ukoll minn Ċipru lej pajjiżna, nibbenefiku wkoll minn network estensiv li għandu, partikolarment fl-Asja u fl-Awstral-Asja, sabiex inkunu nistgħu nattiraw turisti minn swieq iktar imbieda biex inkomplu niddiversifikaw it-turiżmu tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport qal li d-deċiżjoni tal-Emirates li terġa' tibda topera lejn pajjiżna hija mossa ta' kuraġġ fi żmien ta' inċertezza. Dis-sena u nofs. Kien hemm ġranet ta' sfidi kbar għall-industrija u kif ukoll għall-ajruport, ġifieri return ta' Emirates Malta hija vot ta' fiduċa kbira lill-industrija tat-turiżmu, l-industrija tal-avjazzjoni. Ir-return tal-Emirates kien deskritt bħala passi ieħor fid-direzzjoni tajba biex pajjiżna jiftaħ mill-ġdid ir-rotot tiegħu għal swieq il-bot.